Daħlet fit-tieni jum tagħha l-maratona oħloqt bis-sima li ta' kull sena għandha lan li tiġbor fondi għal missjonijiet li s-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl għandha f'partijiet differenti tad-dinja. Maratona li din is-sena hija kollox differenti minn ta' snin ta' qabel, kemm loġistikament kif ukoll fil-għan tagħha. Kif minħabba l-pandemija l-maratona qed issir fl-istudios tas-soċjetà u mhijiex miftuħa għal pubbliku sabiex ikun evitat il-firxa tal-Mart, il-missjonarji tas-soċjetà qed jifaċċjaw diffikultajiet ġodda kif qaltilna wkoll Martes Brinkat li ilha diversi snin koordinatriċi ta' din il-maratona. Soltu fil-maratoni dejjem niġbor xi proġett, però din is-sena l-ewwel konna qisna bejn ħaltejn jekk nagħmlu jew le, ma konniex nafu s-sitwazzjoni f'Malta kif se tkun. Għax jiena soltu meta nibda nipprepara l-maratona, nibda f'Jannar. Imma mbagħad meta beda Fader Luis jitkellem mal-missjonarji, beda jinduna li għandhom bżonn il-fondi biex ikomplu jsostnu dawn il-fqar. Marta spjegat kif dawn in-nies spiċċaw m'għandhomx jiklu għaliex tilfu il-ftit xogħol li kien ikollhom. Dana ilhom bil-lockdown hemmhekk il-fqar u kulħadd jiġifieri il-Peru, il-Pakistan u l-Filippini għal dawn l-aħħar xhur. Allura però iktar taħkem ovvjament il-fqar għax ifqar kienu jmorru jiġbru jagħmlu xi ħaġa kull ġurnata, jisuhom ftit flus u jixtru xiklu għall-familja. Imma dan spiċċalhom ukoll. Ġifieri literalment il-fqar li kieku mhux qed ituhom jiklu u jridu jibqgħu jtuhom jiklu l-missjonarji kieku daw jispiċċaw bil-ġuħ iktar milli mejta bil-Covid. Hija qalet li l-persuni li jgawdu mix-xogħol tal-missjonarji ta' San Pawl huma nies li japprezzaw dak li jsir magħhom. Hija ħasrax huma nies li huma jħobbu ħafna, japprezzaw ħafna, imma ovvjament il-fond tal-missjonarji bħalissa dejjem qed jitnaqqas. Ġifieri kieku aħna mhux qed niġbru, kieku da xi darba se jieqaf da servizz li qed jagħtu. Il-koordinatriċi appellat biex kull min jista' jagħti milli jista' sabiex il-missjonarji ta' San Pawl ikunu jistgħu jibqgħu jgħinu f'dawn il-pajjiżi ta' faqar kbir. Il-bieraħ spiċċajna b'somma sabiħa ta' 185,000 euro. Nisperaw li l-lum u għada bejn 5 u nofs il-lejl in-nies ikomplu jikkonkorru għax aħna aktar ma jkollna aktar ikonna x'inqasmu. Il-maratona tibqa' dejja sal-ħadd f'nofs il-lejl.